Ingliża ta' 77 sena tista' tgħodda b'waħda wara li ma sbieħ is-sibt filgħodu binja ta' 3 appartamenti fit-triq il-kbira fil-Mellieħa saret bord ġebel fi ftit sekondi. Sorsi li tkellmu ma' One News li kien min tal-ewwel fuq il-post qalu li kollox beda nħabta tas-6:10 ta' filgħodu meta nstema' ħoss kbir li ried it-triq. Ingħad li l-ewwel waqgħet parti mill-faċċata ta' blokka li tinsab bis-swit sit ta' kostruzzjoni. Lanqas laħqu għaddew 2 minuti li ma ċedewx il-pedamenti tal-istess binja bil-konsegwenza li l-parti ta' quddiem tal-binja sfrundata l-kollox għal nofs it-triq. Dak il-ħin fil-binja kien hemm mara Ingliża li kienet fil-kamra tas-sodda tagħha li tinsab fuq in-naħa ta' wara. Fil-fatt, din kienet l-unika parti mill-binja li ma ġġarfitx. F'dan il-ħin, il-mara libsa l-piġama bdiet tajjat kemm tifla ħallajjut. Ħaddiema li kienu qed jaħdmu f'sit ieħor ta' kostruzzjoni bdew jgħidu lill-anzjana biex tersaq lura u ma titħarrikx minn fejn kienet. F'kemm trott salib waslu fuq il-post madwar 50 ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili immexxija mid-direttur Emanuel Bsajla li bdew operazzjoni delikata ħafna biex joħorġu l-mara minn qalb it-tiġrif. F'kummenti lil One News is-sur Bsajla spjega l-ħidma delikata li kienu għadhom kif wettqu il-ħaddiema tiegħu. Eventwalment kif wasalna sibna persuna maqbuda fit-tifrik fuq u bdiet operazzjoni biex naraw kif ħanniżluha peress li kienet floli u l-bini kien fi stat ta' periklu kbir. Rnexxinna nniżluha wara operazzjoni delikata permezz tar-rescuers tagħna u permezz tat-turntable ladder illi għandna x-xemxija. Sabiex ħarġu l-mara mill-blokka, il-ħaddiema tas-salvataġġ użaw it-turntable ladder ta' 32 metru li fetħuh minn fuq il-parti li ġġarfet għal ġol-kamra tas-sodda tal-anzjana. Kien għal-ħabta ta' 8 li ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili ħareġ lil-mara fuq spaltu u mexa biha fuq is-sellum sakemm niżżilha fit-triq. Hawnhekk Bsajla laqa b'apprezzament il-ħidma tal-ħaddiema tiegħu. Fuq il-post kien hemm ukoll 3 timijiet mediċi mmexxija mit-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri li taw l-ewwel għajnuna lil-mara u ħaduha l-isptar fejn ġie stabbilit li ġarbet biss ġrieħi ħfief. B'xorti tajba fil-ħin tal-inċident ma kien hemm ħadd ħlief l-anzjana. Dan għal fatt li familja bit-tfal li tgħix f'wieħed mill-appartamenti kienu laħqu sifru ftit tas-sigħat qabel din ir-ħelba illi setet kellha tmiem ferm qar. Sabiex jassiguraw ruhom li ma kien hemm ħadd aktar maqbud taħt it-tifrik, il-ħaddiema neħew it-terrapien kollu minn fuq il-bankina. Jassistu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili f'dan il-proċess kien hemm 2 tiklieb mit-taqsima tal-K9. Waqt it-tfittxija, wieħed mill-klieb tal-Protezzjoni Ċivili kellu jingħata l-ewwel għajnuna minn infermiera li kienet fuq il-post. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Astrid May Grima li ħatret diversi esperti biex jassistuha. Dan kien it-tieni inċident simili fi ftit ġimgħat. Fl-24 ta' April li għadda, iġġarfet għal kollox blokka ta' appartamenti fil-Gwarda Manġa. Fortunatament, dakinhar ir-residenti laħqu ħarġu mill-binja qabel iġġarfet wara illi jinnotaw li l-ħitan infetħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.